Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova attenkej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ġesu illum jerġa' jurina x'jiġifieri titlob, ifhemna kif għandna nitolbu ħalli verament nikbru fl-imħabba tagħna lejn Alla li hu missierna. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu ħtijietna ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddi nibħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt b'mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Ħares mulej lejn din il-familja tiegħek. U għamel li r-ruħ tagħna titħeġġ bis-sewqa tiegħek. Aħna u nitrażnu u nżommu l-qejjes fil-ħtiġijiet tal-ġisem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej, bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewiet u ma jerġgħux lura minn ġew la ma jsaqqu l-art, imma jiġġeluha tnissel u tnibbet, u tagħti ż-żerrija l min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kemti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u temm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir nroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Flimkien? Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża' tiegħi ħellisni. Flimkien? Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom
Ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw. U mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Flimkien, il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u wadnejh miftuħa għall-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom. Flimkien, il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom. Mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk b'ruħhom mifnija. Flimkien? Jeħles il-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani, dawn minn għalihom li aktar ma jgħidu aktar jinstemaw. Tkunux bħalhom, għax missierkom jaf x'tinħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela itolbu hekk: Missierna li inti fis-smawiet ħajjitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikkun dak li trid int kif issemek fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru l-bnedmin ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Ma jekk intom ma taħfrux il-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kull magna trid l-enerġija biex timxi u titħaddem. U l-bniedem irid ukoll isib il-qawwa fl-ispirtu biex jimxi l-qudiem. Waħna din il-qawwa fl-ispirtu nsejħula talb. Terfa l-ispirtu tiegħek lejn Alla. Imma x'jiġifieri terfa l-ispirtu tiegħek lejn Alla? Jiġifieri hemm formuli u inti trid tagħmilhom, jew hemm dak li verament huwa l-ispirtu f'qalbek li jgħinek tikber f'Alla l-imbirek. U Ġesu dak li qed jgħidilna llum. L-ispirtu tagħna fejn għandu jkun u x'ifisser din il-qawwa ġewwa fina li tmexxina l quddiem. L-ispirtu ta' wliet Alla. Dak l-ispirtu li joħloq fiduċja bejn l-uliet u l-missier tagħhom, il-ġenituri tagħhom. Jekk m'hemmx fiduċja, m'hemmx spirtu. U allura Ġesu qed jinsisti fuq din il-fiduċja reċiproka. Int għaraf li inti iben, bint Alla li hu dak il-missier bħal dik l-om li jħobbok, li jħadnek, li titmexxik u li trid lek il-ġid. U għalhekk meta terfa l-ispirtu tiegħek lejn Alla biex ittik il-qawwa l-enerġija li għandek bżonn fil-ħajja tiegħek, inti toqgħodx tlablab ħafna bħalma jagħmlu l-pagani, hekk qal Ġesu illum. Imma qolli l-ispirtu tiegħek, għaraf li inti iben bint dan Alla u mexxik. Aħna xi tlabna fil-salm responsorjali?
il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. U allura dan il-mulej li lest li jeħlisna minn dak kollu li ixekkilna, jfixkilna, għax id-dwejjaq huma dawk affarijiet li jfixkluk, imma wkoll huwa lest li jibqa' jagħmel din il-mixja ta' ħajjitna magħna. Jieħu ħsiebna. Mhux se jittrattana bħal tfal żgħar. Alla ma jittrattaniex bħal tfal iż-żgħar. Ġifieri mhux se jaqbadlek idek u jmexxik. Alla mhux se jħallik li inti tħossok imċekken għax inti qed tafdah. Alla huwa missier li jafdak kif inti tafda lilu. Alla huwa dak li int miegħu tiftaħ qalbek fil-ferħ u fin-niked. U allura se jkun hemm warajk għax inti timxi l-qudiem u qiegħed hemm biex jagħtik dik is-saħħa, dik il-qawwa, dik l-għajnuna biex tibqa' mixi l-qudiem fil-ħajja kollha tiegħek. U din il-kelma mhijiex kelma taċ-ċajt. Mhijiex kelma li titlaq fil-vojt. Għax qalilna l-profeta Iżajja li Alla jżomm kelmtu. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerriegħa, hekk ukoll minn kelmti. Ma tispiċċax fil-vojt. U allura l-kelma tal-Alla hija kelma li lilna qed tagħtina dik iċ-ċertezza li jekk nafdawh, li jekk lesti li nemmnu li umana, allura l-ħajja tagħna timxi l-qudiem bil-qawwa kollha tagħha. Dini l-enerġija tagħna li ġejja mit-talb tagħna, mit-talb mill-qalb, mill-ispirtu f'Alla li nbierek. Flimkien impoġġu quddiem il-mulej it-talb u x-xewqat tagħna kif diġà tkellimna. Għall-Knisja mulej nitolbuk għall-Papa l-isfijiet li jmexxu l-Knisja tiegħek. Għalina l-koll membri ħajja ta' din l-istess Knisja. Ħankunu poplu wieħed nirriflettu lilek li inti l-missier ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kemm għandha bżonn id-dinja taraf li int missier ħanin, li trid il-ġustizzja, li trid l-imħabba u l-għaqda bejn il-popli. Ħalli ssib il-paċi din id-dinja fil-qawwa u l-imħabba tiegħek, missier. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej li inti tifhem u tfiem il-dawk kollha li huma batuti fil-ħajja, li jħossu l-preżenza tiegħek għax int missierhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għall-eżies mejtin tagħna li llum igawduk fl-eternità ħalli jibqgħu jgħixu miegħek fid-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex ngħixu miegħek b'fiduċja tas-sew ta' wlied li tibqa' tina dik il-qawwa s-saħħa fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Grazzi mulej Alla tagħna li inti hemm għalina. Ħallina narfu u ngħixu il-qawwa tat-talb li tagħtina l-kuraġġ. Ħalli ngħixu miegħek bik u fik. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħut biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ħallieq li tista' kollox, ilqa' dawn l-offerti li ġibna qudiemek, mill-frott li inti nnifsek tajtna fit-tjubitek. Int li provdejtomna bħala għajnuna fil-ħtiġijiet tagħna ta' din il-ħajja. Fil-ħnina tiegħek għamel li issa jinbidlu f'għajnuna għalina għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int ta' kull sena lilna l-koll joġbok tatina li nitnatfu f'ruħna u nistennew bil-ferħ il-misteru tal-għajt biex bħeġġa akbar natu qima lilek kif inhu dmirna. Ngħixu aħjar is-sagramenti li bihom nitwildu mill-ġdid u hekk naslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli u l-qtajiet kollha tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek aħna u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazza l-Om Talla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli,
San George Preka, il-Bejati Maltin u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu, kif għallilna l-lum stess, u reġa fakkarna fil-qari tal-Vanġelu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina. U la daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Nħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħid nubiet tad-dinja, ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Bis-saħħa tal-misteri qaddisa li bihom tqarbilna rażżam fina mulej il-ġibdiet tal-art u għallimna nħobbu l-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħossi xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħossi xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna u jqaf magħna, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu, twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا Slima آمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkent fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا آمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkent fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا Slima آمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkent fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا آمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkent fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا Slima lik آمين Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkent fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا آمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkent fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا آمين Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. كيف كان من البدو إسا وديم ويبقى لديم تديم آمين Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina brit ikun bnidem bħanna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. It-tieni misteru tad-dbatija, meta Sir Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm flagellat. Sirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. خبزنا تا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا ولا دخلنيش في التجريب إذ هلسنا مداني آمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا Slima آمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا آمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا آمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا آمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا آمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا آمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا Slima آمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا Slima آمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا Slima آمين lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي السياطة الموتانا آمين Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. كيف كان من البدو إسا وديم ويبقى لديم تديم آمين Marija Santissima, urina li inti omna li jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kolla wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak.
التالت مستيرو من تطبطية متى سيونتان جو كريستو كان كورونات بالكورونا تشوك. بالسيرنا اللي انت في السماويات يتقدس اسمك، تيجي سلطناتك كل تنت كيف في السمك في الارض. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء مبيرك الفروتة الجفتية جسو. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana سليم amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء مبيرك الفروتة الجفتية جسو. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء مبيرك الفروتة الجفتية جسو. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana سليم amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء مبيرك الفروتة الجفتية جسو. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana سليم amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء مبيرك الفروتة الجفتية جسو. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana سليم amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء مبيرك الفروتة الجفتية جسو. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركاينت فوسط النساء مبيرك الفروتة الجفتية جسو. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركاينت فوسط النساء مبيرك الفروتة الجفتية جسو. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركاينت فوسط النساء مبيرك الفروتة الجفتية جسو. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana سليم amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركاينت فوسط النساء مبيرك الفروتة الجفتية جسو. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Gloria al Messier u l'Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Maria Santissima, urina li inti omna lik jisma taltana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħanna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta Sinjutan Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek kull titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kien birkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik lilek ngħidu għaliex aħna u li teva lejk nitniedu aħna nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmugħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu
frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu, sirna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria al-Missieru l-Imen u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq kull imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Kewba arka tal-aqda. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-verġli. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Ħatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Litanija San Giusepp, slim għalik, ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha u meta Kristu trawwem bħala raġel adult, mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħares minna minn kull deni. Amen. Kristu Sidna, amen.
San Giuseppe, San Bastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe, ħarus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.